Fuq ix-xandir nazzjonali il-kap nazzjonalista Adrian Delija riafferma l-pożizzjoni tiegħu li hu se jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista u qal li l-partit m'għandux jibqa' maħkum mill-ftit. F'botta ċara lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil li kull ċans li jiġi taqtalu saqaħ, Delija qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm min għandu id-dritt divin. Il-Partit Nazzjonalista ma jibqax maħkum mill-ftit, ma jibqax jisu hemm dawk li għandhom id-dritt divin li jkun tagħhom biss jew taħat iktar. F'aktar messaġġi ta' firda u li juru kemm ifonda l-qasma fil-Partit Nazzjonalista Delija qal lil ta' Busuttil li jekk huma jemmnu tant fid-demokrazija misshom ukoll jissottomettu ruhom għal test. Jiena nkun preokkupat ħafna u niddikjara li preokkupat jekk hemm imqar membru parlamentari wieħed biss illi jaħseb illi l-kap tal-oppożizzjoni magħżul mill-grupp parlamentari għandu jkun differenti mill-kap tal-partit magħżul mit-tesserati tagħna. Illi jekk dawn huma tant demokratiċi illi bħali sottomettejt ruħi għal 3 testijiet fl-aħħar sentejn, allora minflok jgħidu li għandi nitlaqjin, forsi jaraw għandhom xhuma jissottomettu ruħhom ukoll. Fl-intervista Adrian Delija kompla jitfa' battuti kontra l-fazzjoni ta' Kontrieħ u qal li l-Partit Nazzjonalista illu sejjer ħażin ferm qabel laħaqu. Diġejja minn sensiela ta' surveys li dejjem bihom 20 sena. Elezzjonijiet u surveys ta' 20 sena biex nkun preċiż 24 sena. Delija anki attakka partikolarment l-istil ta' tmexxija ta' Simon Busuttil. Fl-aħħar 6 snin forsi kien hemm ħafna żmien li aġixxejna isnagna fil-gvern u ma misniex. Irid ikollna l-umiltà illi l-ewwel nirrealizzaw li aħna qegħdin fl-oppożizzjoni. F'battuta oħra ċara li l-fazzjoni ta' Busuttil fl-intervista għadda messaġġ li hu mhux lesti warrab u qal li jekk qed jereq il-vapur, il-kaptan għandu obbligu li ma jabbandunax il-vapur. B'botta diretta lil Teris Komodini Kakija u Jason Azzopardi li kienu fost tal-ewwel li ħarġu jitolbu għar-riżenja tal-kap f'din il-gwerra miftuħa, Delija qal li hemm min qed jitfa' pressjoni biex il-kap jażlu l-grupp parlamentari u mhux it-tesserati nazzjonalisti. Issa jekk hemm min għandu interess u minnu illi jagħti informazzjoni, illi jiffabbrika informazzjoni, illi jitfa' figuri biex jagħmel pressjoni biex id-deċiżjoni tkun deċiżjoni tal-grupp parlamentari u mhux tat-tasserati tal-Partit Nazzjonalista, allura dak argument ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.